L-industrija tas-semikondutturi f'pajjiżna tħaddem 4,000 persuna jew ma' 18% tal-impjiegi fl-industrija tal-manifattura li tipproduċi madwar 30% tal-esportazzjoni li ssir minn Malta kull sena. Din l-informazzjoni tħabbret waqt l-ewwel konferenza organizzata fostna dwar l-irwol ċentrali u l-importanza tal-industrija tas-semikondutturi f'pajjiżna, fejn ukoll ġie approvat proġett tal-ħolqien ta' ċentru ta' kompetenza b'investiment ta' 8 miljun euro. Matul din il-konferenza ġi spjegat li t-teknoloġija tas semikondutturi waħda minn niċeċ ekonomiċi ġodda bi żviluppi kbar, fosthom il-ftehim bejn Malta Enterprise u l-IMEC immirat li saħħaħ ir-riċerka u l-iżvilupp fit-teknoloġiji tas semikondutturi f'Malta, filwaqt li tinċentiva l-industrija b'mod partikolari fejn jitlu startups fl-oqsma tad-disinn taċ-ċipep. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, George Gregory, li spjega kif l-entità li jmexxi timxi id fit ma' din l-industrija biex tara li l-ħaddim Malti dejjem jolli il-level tiegħu. Huwa ta' suċċess di l-konferenza fejn għandna fuq mill-delegat ġejjin minn l-erba' arkejjen tad-dinja li huma kollha esperti f'dan qasam u naħseb għandu joħroġ ħafna frott minn il-konferenza biex isaħħaħ anke l-kompetenzi li nixtiequ nikkreaw ekosistema li hija adattata għal din l-industrija li hija tant importanti għal dal-pajjiż. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri tenna li Malta għandha l-akbar back-end operation fl-Ewropa kollha u l-ikbar investiment dirett barrani fl-istorja u dan il-Gvern irid ikompli jibni fuqu. Nsaħħu dak issa, irridu naraw li nsaħħu l-skills. Waħda mill-ikbar sfidi ta' pajjiżna biex nelevaw il-qoddim fejn jidħol high value added mhuwiex mill-aspett li niġbdu kumpanji biss, imma li jkollna l-skills ġewwa pajjiżna biex dak l-opportunitajiet jittieħdu kemm jista' jkun mill-Maltin u jkunu jistgħu jkomplu jikbru. U l-Competence Center għandu propju dak lan li inħarġu kemm jista' jkun iż-żgħażagħ tagħna, ir-riċerkaturi tagħna biex ikollhom l-skills li f'din l-industrija huma meħtieġa ħafna.